fjamma mikxufa fir-riħ, il-lumawn u għadalja. Kim b'dan il-mod li Fader Hilary Taliaferro iddeskriva l-ħajja fuq din l-art waqt li kienet iqaddes il-qudiesa li tat l-aħħar tislima lill-kaptan Paul Muscat li miet ivvelenat bil-monossidju tal-karbonju f'orfa f'imġarr ix-xin f'Għawdex. Kienu miet li l-erba fil-ħodu nġabru fil-Knisja tal-Lunzjata f'ħal tarxin biex isellmu l-memorja ta' Muscat fost omat ta' kaptana tal-Gozo Channel. Ma One News, Fader Hilary qal li għalih personali kienet diffiċli ħafna li jqaddes minħabba l-fatt li kien jafu personalment. Saħan sitra jiddeskrivih bħala wieħed mill-ħafna tfal tiegħu. Paul Muscat jiena nafu tifel, aħna s-saċerdoti diffiċli għalina meta rridu nagħmlu qudiesa jew nitkellmu dwar persuna li nkunu nafu għadaqshekk. Jiena l-Paul nikkonsidrah bħala wieħed mill-ħafna tfal tiegħi li trabba l-oratorju. Trabba maħna, ħobb il-futbol bħali kien maħbub, rispettat minn kulħadd u allura nara illi kulħadd iħoss in-nuqqas tiegħu. Fader Hilary qal li minkejja li fl-aħħar snin il-kuntatt ma' Paul naqqas jiftakru bħala bniedem tajjeb li jaqdi lil dak li jkun. Ħanejlek kien bniedem li jaf iħobb, jaf jirrispetta lill-oħrajn, jaf jaqdi lill-oħrajn, ma titolbux pariru. Ma dolbux favur li ma jagħmilu lekx, jiġifieri jiena f'daw l-aħħar snin tlif daqsxejn kuntatt miegħu, però jiena nafu mit-trobbija tiegħu u naf li dejjem kien tifel ħabriki, ġenerus, intelligenti u bravu ħafna. Fl-omelija tiegħu huwa appella lil dawk preżenti, speċjalment lit-tfal u lill-kollegi ta' Paul biex jonaraw il-memorja tiegħu billi jkunu ġenerużi u twajba bħal ma kienu. Dan waqt li deskriva l-mewta ta' Paul u s-sieħba tiegħu Diane Ainsley bħala disgrazzja li se twassalhom għal post aħjar. Il-koppja ħallew din id-dinja fl-aħħar ta' frar f'kamra fil-bajja pittoreska ta' mġarr ix-xin f'Għawdex. Huwa mifhum li l-koppja xielu l-forn biex isaħnu id-dar bl-awtopsja stabbilixxi li mietu avvelenati bil-monossidju tal-karbonju. Il-katavru tas-sieħba ta' Paul, Diane, ittieħed lejn l-Ingilterra fejn se tingħata l-aħħar tislima minn qrabatha.